Taħt l-art, id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi għaddej b'xogħol li jaffettwa fuq l-art. Fis-sena fuq medda ta' 16 kilometru ta' Stormwater Tunnels jinġabru 2400 tunnellata skart. Titwila taħt l-art lejn il-lokalitajiet ta' Birkirkara u l-madwar, il-ġbir ta' skart fuq din il-medda taffettwa ma' 70,000 abitant. Id-direttur tal-Coastal and Stormwater Unit fid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi l-Perit Mario Ellul spjega kif għasnin li ġejjin ser ikunu qed jaraw li minn barra li jkomplu bil-ħidma ta' bini ta' culverts tal-ilma ġodda f'diversi lokalitajiet se jwettqu wkoll diversi proġetti għall-espansjoni ta' din l-infrastruttura prinċipali bżieda ta' 4 kilometri kanali, mini u culverts kbar biex it-total jitla' għal 20 kilometru ta' infrastruttura prinċipali għat-taffija tal-arar. Huma sistema ħafna importanti għal pajjiż u speċjalment għal lokalitajiet ta' Birkirkara għax qed jevitaw l-arar u l-ħsarat li jiġru bl-ilma kull darba li tagħmel ix-xita. Ix-xogħlijiet hawnhekk għandna grupp ta' ħaddiema illi jaħdmu day in day out, illi jagħmlu xogħlijiet ta' manutenzjoni s-sena kollha. Hawn isfel il-ħaddiema tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi jnattfu ħafna materjal bħal ħama, żrar u materjal li jinżel mit-toroq. Fi żjara li jagħmel is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia fil-faċilitajiet tan-National Flood Relief Project fil-Mosta ra l-ħidma li l-ħaddiema tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi iwettqu taħt l-art biex jippreparaw lill-pajjiż għax-xitwa. Bħala dipartiment qed niżguraw li l-infrastruttura ta' taħt l-art inkluż il-mini u l-culverts ikunu regolarment imnatfa u jsir anke l-manutenzjoni li hemm bżonn sabiex minn dan il-ġid igawdi l-poplu Malti u Awġi. Din l-infrastruttura ta' mini tinżel sa fond ta' bejn 8 u 25 metru taħt il-livell ta' triq u hija maquda ma' 142 culvert li jiġbru l-ilma tax-xita mit-toroq għal dawn il-mini permezz ta' xaftijiet. In-netwerk għandu wkoll 94 filtru ta' żejt li jiffiltraw l-ilma qabel ma jinżel fil-mini. Infrastruttura oħra importanti li d-Dipartiment imantni huma l-kanali tal-ilma tal-wied ta' ħal-Qormi u l-Marsa kif ukoll dak tal-Qasab f'Birkirkara.